kulħadd jista' jgħaddi minn dal-episodji. Nista' nkun jien għada, tista' tkun inti. U l-importanti li ma tiddejjaqx titkellem u li tfittex l-għajnuna. M'hemmx għal xiex tistħi. Għaliex il-kwistjoni tas-saħħa mentali bħal kull ħaġa oħra, jaf għandek problema fil-qalb, ta' zokkor, ta' whatever. U l-istess is-saħħa mentali. Jiena waħed minn dak li nemmen fl-istadju ieħor tal-ħajja kulħadd ikollu bżonn ifittex għajnuna. Kien dan il-messaġġ ta' kuraġġ li għadda l-Prim-Ministru mexxej Laburista Robert Abela fil-Biblioteka Nazzjonali kif il-ħadd filgħodu ħasem f'attività kemm xejn differenti minn tas-soltu bl-isem ta' Room for Ideas mal-atleta Nilla Ġus u l-imprenditriċi Donna Cardona dwar diversi temi kurrenti li jolqtu b'mod dirett il-ħajja tan-nies. Quddiem dan kollu l-Prim-Ministru aċċenna kif pajjiżna qed jiffoka ħafna fuq l-istrateġija dwar is-saħħa mentali. Hawnhekk ġie spjegat li għal dawk il-persuni li risjedu fl-Isptar Monte Carmeli u jeħtieġu kura akuta, is-servizzi li jingħataw qed joħorġu l-barra fil-komunitajiet. Swit l-Isptar Mater Dei ikollna sptar ieħor dwar is-saħħa mentali biex distinzjoni ngħidilha misħuta kważi bejn li inti jkollok bżonn tieħu kura dwar is-saħħa mentali u kura oħra fiżika tkun xi tkun, irridu naqtawha. U jekk mill-binijiet mhux se nġibuhom biss wiċċ xulxin bla distinzjoni ta' xejn bejniethom, mhux se jirnexxilna naslu hemmhekk. Il-Prim-Ministru sostna li investimenti ieħor li se jkun qed isir b'rabta ma' dan huwa fis-CDAU, it-taqsima tal-assessjar tal-iżvilupp tat-tfal. Dan hekk kif se tkun qed issir relokazzjoni tal-binja. Waqt din it-taħdita l-atleta Nilla Ġus ħareġ bidejja dwar kif it-tfal tagħna jistgħu jitalmu eżerċizzji tan-nifs li jwasslu għal benefiċċji kbar fil-benesseri tagħhom. Hekk nagħmlu tfal intuhom skills bħal breathwork qabel jibda jikteb fuq il-karta, jagħmel dal-breathwork, jikkalma u it's going to foster a lot of growth, a lot of more confidence, a lot more. They can overperform because kif nagħmel jiena, how do I swim for 60 hours in that intensity? Fid-dlam ċappa f'nofs il-baħar kiesaħ silġ. X'nagħmel? I have my tools and my skills and processes. Irġu għandna process għall-gvern biex meta jiġru xi affarijiet żiena nistgħu ndaħluhom għandna bżonn proċessi għal ġisimna. Nilla Ġus spjega li l-isports huwa vitali għal ħajja tagħna u hawnhekk il-Prim-Ministru Robert Abela sostna li meta ddaħħal l-attività fiżika fil-ħajja tiegħek ifisser li jkollok aktar dixxilpina. Dan jingħaqad ukoll ma' nutrizzjoni tajba. Dr. Abela tenna li l-ħsieb tat-tagħlim tal-iskejjel m'għandux jibqa' ċentrat biss fuq il-homework, imma hemm bżonn diskussjoni iktar wiesa' biex isiru l-bidliet li huma meħtieġa. L-om ta' 4 titfal u imprenditriċi Donna Cardona spjegat li llum il-ġurnata bl-ammont ta' għarfien li qed jingħata fuq dan is-suġġett li tfal fl-iskejjel qed jiġi trasmess lill-ġenituri. Ftit xhur ilu kont qiegħda f'diskussjonijiet ma' Richmond u grazzi għal dawk id-diskussjonijiet ħoloqna kors biex noffru il-tools u l-għarfien il-ġenituri biex jifhmu ftit kif ċertu kondizzjonijiet mentali jiżviluppaw fit-tfal, kif it-trobbija, kif ċertu behavior tiżviluppa, kif jarfu ċertu sintomi u fejn għandhom isibu l-għajnuna.